on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum f'jum is-Sibt aħna qegħdin ukoll infakru l-Verġni Mqazza Marija u l-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan 23, il-Papa twajjeb illi bil-ħidma tiegħu, bl-eżempju tiegħu u anke bil-kelma u t-tagħlim tiegħu kien ta' ispirazzjoni għall-Knisja kollha f'mument tant importanti anke fl-istorja tal-Knisja reċenti. Ejjew għalhekk fil-bidu tal-Qudiesa fil-waqt li nitolbu lil Alla jimliena bil-grazzi tiegħu, speċjalment bil-kelma tiegħu u bil-ġisem u d-dem tiegħu, nibdew billi nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil Mqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej ħajitqanqlu l-ġnus u jmorru fil-wiet ta' Ġosafat għax hemm se noqgħod biex nagħmel il-ħaqq mill-ġnus kollha ta' madwar. Resqu l-minġel għax laħaq il-ħsad. Ejjew isħqu b'riġlejkom għax mimli l-masar il-btieti mfawrin għax kbira ħżunithom. Rassa bla qies fwiet is-sentenza għax jum il-mulej fil-qrib fwiet is-sentenza. Ix-xemx u l-qamar jiddallmu u l-kwiekeb jitilfu dijietom. Il-mulej iriet minn Sion, isemma leħnu minn Ġerusalem u s-smewiet u l-art jitredu. Iżda l-mulej ikun għal-poplu tiegħu Ken, ikun fortizza għal uliet Iżrael. Mbagħad tarfu li jien il-mulej Alla tagħkom li nammar f'Sion
il-muntanja mqazza tiegħi. Ġerusalemm tkun post qaddis, qatt iżjed ma jgħaddu minnha l-barranin. U jiġri dakinhar il-muntanji qattru nbit ġdid u l-għoljiet inixxu l-ħalib. Il-widien kollha ta' Ġuda ifuru bl-ilmijiet u minn dar il-mulej tnixxi għajn lis-saqqi wiet sittim. L-Eġittu jsir ħerba waħda, Edom jinbidel f'deżert li jbikki, minħabba fil-moħqrija li wrew mawliet Ġuda meta xerdu demmhom bl-ħtija farthom. Imma art Ġuda tkun mamra għal dejjem u Ġerusalemm għal dejjem ta' dejjem u nitħallas minn demmhom li sissa għadni ma tħallasx minnu u l-mulej jammar f'Sion. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, ifirħu ġusti fil-mulej, flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Bħax-xama idubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha, ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu, flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa, ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu, flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien qed jitkellem, kien hemm waħda mara li jolliet leħinha minn qalb il-folla u qaltlu ħini il-ġuf li ġibek u s-sider li rdajt. Iżduq għalilha imma tassew ngħidlek aktar ħinja dawk li jisimgħu l-kelma t'Alla u jħarsuha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-kelma t'Alla li għadna kemm smajna twassilna żewġ sitwazzjonijiet tant differenti minn xulxin. L-ewwel nett il-profeta Ġoel illi qiegħed iħabbar il-waqt meta Alla wara li l-poplu tiegħu jkun għadda minn tant esperjenzi, fosthom anke l-problema l-eżilju fl-Eġittu u x-xogħol u l-moħqrija li dan il-poplu mażul ta' Alla kellu jgħaddi minnu u li Alla jgħid lil dan il-poplu permezz tal-profeta għad ikun hemm jum fejn il-mulej jagħmel ġustizzja, fejn iwassalkom fl-art ta' Sion. Il-mulej jammar hemm u jitħallas minn dawk illi ħaqru il-poplu tiegħu. U allura Alla hawnhekk jidher dak illi lill-poplu jieħu ħsiebu, jagħti kasu, jipprova jgħinu b'kollox għax hu Alla qawwi u Alla ġust. Hekk għedna fis-Salm ifirħu ġusti fil-mulej. Il-ferħ tal-poplu t'Alla minkejja t-tbatija li għadda minnha għaliex jafu li Alla hu ġust u li jekk huma jimxu fit-triq tiegħu, fil-modijiet tiegħu, il-mulej ser jeħlishom. Mbagħad naslu għas-sitwazzjoni fejn Ġesu fil-li qiegħed jipritka jkun hemm din il-mara illi tagħmel dan it-tifħir pubbliku għal maternità divina ta' Marija, dik illi lil Ġesu tatulna
fid-dinja. U Ġesu fir-risposta tiegħu lil din il-mara jgħidilha imma tassew ngħidlek aktar ħienja dawk li jisimgħu l-kelma t'Alla u jħarsuha. Jekk niftakru ftit x'jgħid San Ġwan fil-prologu, jgħid li Ġesu ġie fid-dinja u għamilna l-koll u liet il-missier, jgħid imma r-rabta tagħna taħwa mhijiex taħwa li marbutin biss b'rabta tad-demm, imma b'rabta ta' aħwa fi Kristu permezz tal-Ispirtu Santu. U dak li Ġesu hawnhekk qiegħed jgħid lil din il-mara u li jgħidu lilna wkoll huwa aktar milli r-rabta tad-demm, aktar milli sempliċiment ftehim illi Alla għamel mal-poplu tiegħu fl-Antik Testament, Ġesu ġie fid-dinja biex jurina, jallimna, ifakkarna illi aħna msejħa biex inkunu mhux biss aħwa ta' xulxin bħalma l-aħwa f'familja jkunu aħwa ta' xulxin, imma aħwa ta' xulxin fih stess permezz tal-Ispirtu Santu. Min hu l-Ispirtu Santu? L-Ispirtu Santu huwa dik l-imħabba tant kbira li hemm bejn il-missier u l-iben li mhijiex sempliċement sentiment jew realtà li ma tantx nafu fuqha, imma hija saħansitra t-tielet persuna ta' Trinità mqazza. U allura meta aħna jkollna id-don tal-Ispirtu Santu li permezz tiegħu nisimgħu l-kelma t'Alla, u l-kelma t'Alla min hi? Il-Verb ta' Alla inkarnat, Ġesu stess, nisimgħu il-vuċi ta' Kristu. Mela huwa l-Ispirtu t'Alla illi lilna jtina possibilità nisimgħu il-vuċi ta' Ġesu biex inkunu nafu x'jrid minna l-missier. U hekk aħna nkunu tant faqda intima bejnietna u ma' Alla bħala aħwa f'Ġesu permezz tal-Ispirtu Santu li nkunu ħaġa waħda mal-missier. U Ġesu għalhekk lil din il-mara jgħidilha mhux ir-rabta tad-demm li tot l-aktar. Bħala bnedmin aħna nafu meta ngħidu dak demmi, jiġifieri qisna qegħdin ngħidu huwa preferut għax huwa. Imma din il-preferenza li aħna ta' bnedmin nagħtu fl-imħabba lejn xi ħadd huwa qarib tagħna, fl-istess ħin hija bħal xadba li tagħlaq u li tnaqqas mill-dedikazzjoni, l-impenn, ir-rabta li wieħed iħoss li għandu mal-bnedmin l-oħra. Bħala bnedmin aħna fil-waqt li nagħmlu qalbna kollha biex inħobbu, imma fl-istess ħin ta' bnedmin li aħna limitati, xi kultant l-imħabba tagħna tillimita ruħha. L-imħabba t'Alla hi infinita u għal kulħadd u dejjem. U Ġesu jridna nifhmu li aħna msejħin jekk nisimgħu il-vuċi tiegħu biex inkunu mhux ulied privileġġjati tal-missier, imma l-koll kemm aħna li nilqgħu is-sejħa tiegħu parti minn din il-familja waħda li l-missier iħobb b'mod infinit. Jekk iħobb lili ħafna ma jfissirx lilek iħobbok inqas. Mhux bħal kejk li meta taqsmu u wieħed jieħu biċċa imbagħad għall-oħrajn fadal biċċa inqas għax ħatta jien. Le, l-imħabba t'Alla hi infinita. Ejjew għalhekk illum nilqgħu il-grazzja lil Mulej jagħtina li nisimgħu l-kelma tiegħu għax inkunu qed nisimgħu l-vuċi tiegħu. Ejjew nifhmu li l-Mulej qed jistidinna li nkunu faqda intima miegħu. Nkunu ħaġa waħda miegħu. Ħalli fil-waqt li nisimgħu l-vuċi tiegħu inwettqu r-rieda tiegħu għalina u nkunu tassew ħienja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Il-Mulej ifaħħar lill-Ommu Marija għaliex semet il-kelma t'Alla u wettqitha bil-fidi tagħha. Nagħmlu tagħna l-kliem tal-Verġni ta' Nażaret billi nitolbu u ngħidu
mulej ikun minna skont kelmtek. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex bħall-imqazza Marija l-insara jisimgħu l-kelma talla u jwettquha fil-ħajja tagħhom, nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex dawk li jfittxu l-applawżi u s-suċċessi fil-ħajja jifmu li l-approvazzjoni vera ta' kull ma jagħmlu tiġi biss minn Alla li jħares lejn min huwa umli, nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex bħal verġni mbirka aħna wkoll infittxu li nkunu għaddejja ta' ħutna l-aktar dawk li huma fil-bżonn, nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. Sabiex l-om ta' Alla tkompli tkun meqjuma bħala omm il-Knisja u mitata fil-mixja tagħha ta' fidi, nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. Unkomplu nitolbu lil Alla għal paċi fid-dinja kollha, speċjalment fejn hemm il-gwerra u l-vjolenza, nitolbu. Mulej ikun minna skont kelmtek. O Alla, int ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek Marija u għamilt magħha ħwejjeġ kbar. Għamel li bit-talb tagħha lina aħna lkoll ikun jistħoqilna nieħdu mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala qaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħaj lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tassew Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tjieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħniena tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Fl-imkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int Mulej, int lajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Dan u l-ħaruf talla, dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista kollox li s-sagrament li bieħ tqarbinna jkun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum qegħdin nagħmlu l-festa bħalma nagħmlu kull 29 ta' Settembru lill-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael. Il-missjoni tagħkom daqskemm hija essenzjali hija diffiċli. U allura għandkom bżonn ukoll il-protezzjoni, il-ħarsien ta' Alla, tal-Arkanġli u anke tal-Istat. Kunu għafu li intom strumenti mhux biex tweġġgħu il-proxmu imma biex tgħinuh jgħix ħajja aħjar. U allura nitlob fuqkom il-fejqan u anke li jkollkom is-sapport neċessarju biex tkomplu x-xogħol tagħkom u mix-xogħol tagħkom toħorġu sostnuti mhux inkisra. Għalhekk nitolbu llum il-protezzjoni tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael u nitolbu wkoll fuq pajjiżna f'din is-sena ta' grazzja id-don ta' rikonċiljazzjoni, tal-maħfra u tas-sikurezza.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għaliki smat-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omalla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talbtana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma taltana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina.
il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol ilina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina,
San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, San Ġwan 23, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.